Inti meta tisma' bit-terminu Luċifru. Moħħok xibda, xibda għaddej minn moħħok. Xi ta' reliġjon dogma. Issa daka ovvjament is-surface layer li meta nisimgħu din il-kelma Luċifru l-moħħ jibda sejjer mhux biża'. Mela Luċifru huwa kif nafu l-alla tad-dawl. Imma fil-verità dan qasbis jeżisti, dan ma jeżistix. Luċifru huwa jirrappreżenta parti mill-konxju tal-bniedem. Issa, id-dawl x'inhu inti meta tiftaħ kamra mudlama. Sewwa x'tagħmel? Tixal id-dawl biex tara. Jekk inti se tidħol ġo din il-kamra u m'intix se tixal ma tafx hemm fiha, mela allura int ma taf xejn. Sewwa, ħandaħħal dik l-allegorija li nsibu fil-Genesis fejn ikun hemm dak li msejjaħ Alla, dak li msejjaħ Luċifru, Eva u s-siġra tal-erf. Sewwa, hemm siġra oħra li hija s-siġra tal-ħajja ma tantx tawwa. Ma tantx tawwa ħin fil-Bibja, anzi din eskludewa totalment mit-testi bibliċi. Iffokaw iżjed fuq is-siġra tal-erf. Is-siġra tal-erf qed tipinġielek allegorikament, metaforikament bħala siġra bil-frott ġo fiha. U Alla, l-leva Alla, issa dawn qed ngħidu titkellmu fuq karattri bibliċi metaforiċi li ma eżistewx u waqqas jeżistu. Alla ma jeżistix, Luċifru ma jeżistix, Eva ma teżistix, xejn minn da ma jeżisti. L-awturi sakri użaw ċertu stejjer biex jaħbu ġo fihom il-verità. Issa inti meta tinvestiga l-Bibja, ovvjament, ma tix taqra kelma b'kelma, illa lix se taqa' fi żball. Mela għandek il-Luċifru, għandek l-Alla, għandek l-Eva u għandek is-siġra fin-nofs. U Alla l-ewwel ħaġa li Alla lill-Eva, Alla hu mis-siġar kollha, Alla barra minn dik. Anki għal xiex ma nħux minn dik. Alla x'jekk tieħu minn dik is-siġra tan-nofs, Alla tmut. Mela l din hija strateġija psikoloġika illi nsibu li qed tagħmlilna l-Knisja u s-sistema. Sewwa, jekk għal-mod tal-kelma jinnaf għandi dan il-mikrofonu. Illi jiena biħna fil-li se nsemma leħni. Mod jinnaf mod estensiv, sewwa sa nifrex leħni mal-pubbliku. Ovvjament jekk jien se nuża leħni propja ser ngħajjad. Mhux se jismawni ħafna, mhux se jwassal ħafna, imma jekk se nuża mikrofonu qabad ma' amplifier jew ma' speaker, ħaj jisimgħuni ħafna iżjed nies. Sewwa, minn aspett ieħor, jekk jiena hemm xi ħaġa potenti ħafna illi naf li jista' juża kulħadd. Sewwa? Imma jekk se nuża jiena se nassumi kontroll u poter kbir fuq il-bqija tas-soċjetà mela x'nagħmel. Din il-ħaġa, dan l-aġġeġġu x'nagħmel. Intih konnotazzjoni kera. Nibda nbeżza bih. Noħloq dogma sħiħa, sistema sħiħa fuqu, ħalli n-nies jitbiedu awtomatikament minnu. Inrawwamhom hekk jibżgħu minn dan l-affarijiet, ħalli dawn ma jmissux minnu mela Luċifru huwa id-dawl. Okkult l-istess. Okkult hija x-xjenza biex inti tinvestiga. Jekk inti ma tużax ix-xjenza propja, għax nies ukoll meta jisimgħu l-kelma okkult maġija sewda, satanizmu, mhix veru. Okkult hija kelma mistħerħa mis-sistema għal tapposta biex ma tittepjax kemm fil-poteri tiegħek. U waqqas fil-ħajja. Sewa qajla li il-ħajja hija ħafna komplessa u hemm ħafna iżjed niskopru fil-ħajja, meta inti tibda tittepja f'dawn l-affarijiet, tuża l-alkemija, tuża l-astroloġija, tuża l-mistiċiżmu, tuża l-ispiritwalità. Hemm ħafna livelli fil-ħajja illi dawn huma moħbija minna għal tapposta biex ma niskopruhomx. Inti staqsejtni fuq l-out of body, fuq l-astral projection. Il-ġisem tagħna tant huwa armat, tant huwa potenti, illi aħna minn għalina nużaw ħal affarijiet ta' kuljum. Sewwa. Mela ħan nidħlu daqsxejn fuq astral projection għax hija xi ħaġa ambigwa, hija xi ħaġa stramba għal dawk in-nies li ma ttempjawx fuq dal-affarijiet. Astral projection hija meta persuna qed tagħmel dan it-tip ta' prattika toħroġ minn ġo ġisimha u tmur x'imkien ieħor. Sewwa. Mela ħan id-daqxej ta' spjegazzjoni fid-dettall. L-ewwel darba li għamilta jiena għad fuq is-sofan, sewwa, u
ruħek toħroġ bil-konxju mhix kollox, sewwa għax inti tinsi x'anti għandek kuntratt ma' ġismek. Ma tistax titlaq u ma tiġix, ir-ruħek ma tistax titlaq kompletament minn ġo ġismek, mela inti toħroġ porzjoni żgħira minn ruħ u porzjoni żgħira mill-konxju ħalli inti qed tuża l-memorja u qed tuża l-ħajja, inti qed tipproġetta lilek innifsek il-veru inti. Il-veru inti biex tmur x'imkien ieħor nista' ngħaddi minn ġo l-ħajt, nidħol nara l-ġar, jekk irrid, nista' noħroġ mid-dinja, nista' noħroġ mis-sistema solari, nista' noħroġ mid-dimensjoni fiżika. Jiena l-ewwel darba li kelli astral projection. Għandi ħajt bħal dan hekk kar aħmar, twil bil-kolonni Ionic tal-Corinthians. U tiela lejhek bil-ruħ tiegħi u muddubitajt. Qed kif ma tħarġ fil-paraliżi. Għax inti l-ewwel tgħaddi minn vibrazzjoni, sewwa dan mhux din hija verità ġifieri, jiena naf li veru, illa li għaddejt minnha kemm il-darba, sewwa in-nies ma jafux bihom dawn l-affarijiet. Illi inti tista' toħroġ dawn il-potenzi li għandek inti bħal meditazzjoni, bħal telekinezi, bħal telepatija, dawn kollha qegħdin ġo fina. Illi minn aspett alien, l-alieni jużawhom u aħna ngħidu, illa allura x'huma kapaċi jagħmlu l-alieni.